niżlu l-ajruplan Ruma jew nisploduh. Kienet din il-frażi miktuba fuq karta u mogħtija lil membru tal-ekwipaġġ illi waslet biex it-titjira ta' Africa Airways bejn Tripli u Sebħa biex tbiddel ir-rotta u tinżel Malta nhar it-23 ta' Diċembru. Fl-ewwel seduta ta' smieħ tax-xhieda tal-każ kontra Moussa Saha u Ahmed Ali, l-Ispettur Omar Zammit ta' rendikont tal-ġraja tal-hijacking mill-informazzjoni miġbura waqt l-interrogazzjonijiet li saru mill-Pulizija lill-passiġġieri, membri tal-ekwipaġġ, il-bdot u l-pirati tal-ajru stess. L-Ispettur fisser kif mill-interrogazzjoni ta' membru tal-ekwipaġġ li saret fid-depo irriżulta li l-membri tal-ekwipaġġ ippruvaw jikkonvinġu lill pirati tal-ajru jinżlu f'Mietiga, Libja. Iżda minflok qablu li l-ajruplan jinżel Malta. Il-Pulizija nnotat kif il-mowbajl tal-istess membru tal-ekwipaġġ instab ritratt tagħha maż-żewġ akkużati. Iżda saħqet li ħadet ir-ritratt biex tkun tista' tirrapporta l-akkużati istess. L-Ispettur xehed li mill-investigazzjoni tal-oġġetti misjuba instabu 4 mobiles tal-akkużati u f'wieħed minnhom ta' Moussa Saha instabu ritratti ta' pjanta ta' ajruplan minn ġewwa, ritratt ta' cockpit tal-ajruplan, ritratti ta' hand grenades u ritratti ta' armi tan-nar. Dawn ir-ritratti tniżlu fuq il-mobile tal-akkużat f'Ottubru li għadda. Mit-tfittxija fuq l-ajruplan instabu diversi oġġetti oħra fosthom ittra li kienet tgħid li Moussa Saha huwa il-mexxej ta' grupp Libjan ġdid bl-isem tal-Fateh al-Ġali li l-Ispettur Zammit stqar li mir-riċerka li saret kien isem ta' grupp li għandu konnessjonijiet mal-eks mexxej Muammar Gaddafi. L-Ispettur qal ukoll li tul l-interrogazzjonijiet l-akkużati għażlu li jibqgħu siekta u ma jirrispondux għall maġġoranza tal-mistoqsijiet. Fix-xhieda tal-uffiċjal tal-Armata Pasquale Papa ntqal li l-akkużati għalkemm ma jifhmux l-Ingliż obdew l-istruzzjonijiet kollha mogħtija mis-soldati waqt l-arrest. Fl-awra tal-Maġistrat Ant Nivella nstemat ukoll ix-xhieda ta' żewġ rappreżentanti tal-linja tal-ajru Africa Airways. Mix-xhieda tagħhom irriżulta li mhux il-passiġġieri kollha kienu jafu li għaddej hijack u li ħafna mill-passiġġieri ħasbu li niżlu Malta minħabba l-maltemp. Kien biss wara li niżlu Malta li saru konxi tas-sitwazzjoni. Sa issa l-ebda passiġġier ma talab għal kumpens finanzjarju għal dak li ġara. Filwaqt li dakinhar il-passiġġieri talbu biss li jistrieħu għax kienu għajjena li jikkuntattjaw lill-familjari u li jmorru lura pajjiżhom mill-iktar fiss.